Dawkom lura l-programm tagħna fuq Net, grazzi tal-li qegħdin magħna, aħna baqalna hekk magħkom kumpanija sa tlieta u kwart, jiġifieri bqgħu magħna għaliex baqalna ħafna wkoll topics oħrajn x'niddiskutu miegħi. Kif tafu kull nhar ta' erba' jkollna lil Ivan Bartolo, Ivan Bartolo li laqgħana ma' personalitajiet ta' ispirazzjoni u llum żgur mhux inqas mis-soltu għandna l-ħabib tagħna li hu Laik Ahmed Atif li huwa l-President Ahmadija Muslim Ġamat. So għalli ħaj kellimna fuq il-paċi, mhux vera. Ivan, l-għu għet nil-għak fil-program ta' n-sellim li l-għek kert u n-sellim kol telespettaturi kolla ta'na li għedin seguna, ma' speċali li l-dawk li minn ġimgħa l-oħra isegwu din il-parti qasira imma parti fejn aħna qegħdin inwasslu diversi bnedmin fid-djar tagħhom. Bnedmin illi b'xi mod għandhom xi waslu għal fatt illi aħna qegħdin fuq kollox nippruvaw illi permezz ta' din ir-rokna ċkejkna inwasslu bnedmin illi aħna dejjem nitkellmu fuq il-ħames pillars illi huma s-saħħa mentali, s-saħħa fiżika, l-ispiritwalità, il-finanzi u anke relazzjonijiet. Però bniedem biex ikun bniedem sħiħ aħna nemmnu wkoll u nippromovu u nwasslu li għandi telespettaturi tagħna l-importanti kemm ikollok il-paċi fil-qalb. Is-serħan tal-moħħ, jekk ma jkollokx dik ma jkollokx xejn. Atif huwa persuna fejn issa qilni nafu żmien, min issa nidħol fit-teknika ta' Aħmadija Musulmana, dak mhuwiex fl-interess ta' din ir-rokna, hija interessanti ħafna però tajjeb illi ngħidu hija isa branch mill-reliġjon Musulmana. Però r-reliġjon Musulmana pratikament mhijiex dak li aħna nafu tal-moskeja biex nitkellmu hekk, qed nipprova nitkellem f'terminu li telespettaturi jifhmuna aħjar. Imma din hija pratikament il-barra isek bħal meta tgħid il-Kattoliċi, il-Karizmatiċi pereżempju, għandek huma parti mill-Knisja, però huma ishom istituzzjoni għalihom. L-Aħmadija Musulmana korreġini Atif isu jerġa' tmur oltre minn hekk. L-Aħmadija Musulmana ikompli ma' dak illi hemm fil-Koran, ġifieri ikompli anke fuq wara. Però l-interessanti ħafna fl-Aħmadija Musulmana u jiena pratikament anke grazzi għal Atif attendej diversi symposiums anke internazzjonali fejn tara ma' 30,000 persuna tieħu sehem taħt tinda. Jiena kont l-Belġium, kont anke Londra u kont pajjiżi oħra illi mhux biss tara il-messaġġ ta' dawn in-nies, ta' dawn il-bnedmin, fin-numru mhuwiex enormi, ġifieri forse fid-dinja forse hawn 200,000 li huwa Aħmadi Musulman, imma il-messaġġ tagħhom huwa messaġġ li lili jimmeravigljani, li huwa il-paċi, it-tolleranza, l-imħabba wara kollox jien li inkattoliku. Mhux dak huma l-prinċipji tagħna. Min huwa bnedmin ta' rieda tajba, jemma nsemmux reliġjonijiet. Ejja nsemmu il-bniedem ta' rieda tajba, il-politiku ta' rieda tajba, il-preżentatur ta' rieda tajba. Inti wara kollox kert xi twassal fid-djar ta' telespettaturi ta' Maltin. Ipprova aħseb f'kull rokna li inti tippreżenta f'dan il-programm fuq Net u wara ftit fejn tittasal. Għaliex inti jekk iġib hawnhekk kull xi ħadd li jsajjar tipprova qed twassal riċetti fid-djar ta' telespettaturi tagħna biex niklu aħjar. Jekk qed iġib tabib hawnhekk inħobb nara lill-psikjatra Joe Kassar illi x'inhu l-iskop tiegħu, ir-rwol tiegħu, mhux li aħna ngħixu b'mod mentalment b'saħħa mentali b'saħħitha. U naħseb il-messaġġ anke ta' strateġija mentali. Ekku, xi ħaġa bħal interessanti għatif iktar u iktar illi qiegħed f'pajjiżi toġobni għal fatt illi dan ħalla kollox ġab il-familja miegħu lill-mara u żewġ ulied, jew tlieta, żewġ ulied, ġi hawnhekk, qed jgħix hawnhekk ilu f'Malta issa 10 snin u jipprova bil-mod tiegħu fuq il-mezzi tal-medja Latif, ħafna mit-telespettaturi tagħna raw fuq il-mezzi tal-medja, jaf eżattament x'messaġġi wassal, jaf eżattament fejn irid jasal, jaf l-aspett primarju, il-paċi issa Ġesu Kristu. Muhammed u minu aħna qegħdin wara l-messaġġ. U jiena ma nistax inkun bniedem sħiħ jekk jiena ma narax il-messaġġ tajjeb ġej minn kwalunkwe ktieb.
jew minn kwalinkwa ħaġa oħra. Allura it-tajjeb għandi nieħdu għandi nġorru miegħu u għandi nwasslu għand l-oħrajn. Bħalma qed jagħmel latifa ara kollox, il-fatt illi titturu f'nar ruħek minn pajjiżek u tmur f'pajjiż ma tafux. Illum wara xar snin jafna, jaf lili u jaf għandu ħbib oħra. Hija prova ħseb ftit, huwa sakrifiċċju enormi. Imma x'temmen fih, tagħmilha u tagħmilha mill-qalb. Jiena nħalli fidejk u fidejn qatif biex insiru nafu aħjar il-messaġġ tal-paċi kif iwasslu b'mod speċjali. Lonet, għatif, salam għalik. Ringrazzjawk tal-li sebt il-ħin biex tiġi fuq il-programm tagħna. Għana parti kbira mill-programm tagħna l-idea hija li noħolqu iktar atmosfera, noħolqu iktar kultura ta' aċċettazzjoni, ta' mħabba, ta' paċi, u ovvjament meta aħna sirna nafu nkollu nitkellmu fuq topic bħal dan aħna ovvjament nitlu għalih biss. X'inhi hija l-esperjenza tiegħek forsi li x'taq taqsam magħna fuq il-programm tagħna u mat-telespettaturi tal-programm tagħna fuq Net. Level nirringrazzjak u lil Ivan għall-istedina tagħkom. U l-esperjenza tiegħi ġewwa Malta hija dejjem sabiħa. Iva hemm sfidi, imma jien persuna li ma nibżax minn l-isfidi u dejjem naċċettawhom u għax l-isfidi jagħmlulna il-bnedmin iktar fis-saħħa u niffaċċawhom bis-saħħa kollha. Imma l-esperjenza matul dawn is-snin hija vera sabiħa għax jien talimt ħafna meta kont fil-Pakistan hemm ma kellix ħafna esperjenzi u opportunitajiet biex naf x'inhu qattiv u dak li nemmen jien. U issa jien ħarit ħafna kapaċitajiet tiegħi li qabel ma konx nikteb, qabel ma konx nitkellem fil-pubbliku dasik regularment. Imma issa dawn l-ukoll kapaċitajiet tiegħi qed ħarġu barra u jien nikteb fil-gazetti lokali u anke barranin bil-Urdu, bil-Ingliż, bil-Malti. U anke meta jmur għal intervisti jien naf kif għandi biex nitkellem ma' n-nies u anke meta nilta ma' n-nies ta' twemmin differenti. Għax hawnhekk maġġoranza huma n-nies Kattoliċi. Hawnhekk qed toħroġ il-messaġġ li kif għandna bħala l-Musulmani nitkellmu u nittrattaw in-nies ta' twemmin differenti. Għax kif sema Ivan, il-lan ta' kull religjon u kull messaġġ li ġie minn għand Alla huwa biex jistabbilixxu paċi fis-soċjetà u nistabbilixxu relazzjoni tajba ma' Alla u mal-bniedem. Dan huwa l-messaġġ bażiku u anke l-Kuran imqaddes huwa enfasizza ħafna fuq dan il-punt u jgħid li hemm it-tagħlim kollu tal-Kuran huwa bbażat fuq dawn it-tnejn punti. L-ewwel id-drittijiet u l-imħabba ta' Alla u t-tieni id-drittijiet u l-imħabba tal-umanità. Għalhekk meta ngħixu fis-soċjetà ma' nies ta' twemmin differenti, ta' kuluri differenti, ta' razzes differenti u ta' reliġjoni differenti, hemm nitalmu minn xulxin. Għax jien dejjem ngħid li meta hemm kulturi differenti jew hemm diversità fis-soċjetà, dan ma jfissirx li l-kultura lokali se tinbidel jew tispiċċa, imma that enriches is-saħħa il-kultura ta' kull pajjiż. Għalhekk jien dejjem nieħu pjaċir nilta' ma' nies tal-kulturi u tal-reliġjoni differenti għax wara kull bniedem, wara kull reliġjon jew ir-razza jew il-kulur hemm persuna. U din hija xi ħaġa hija komuni ħafna attiv. Forsi infakkar anke lit-telespettaturi tagħna illi meta kellkom is-symposium jidhir li s-sena l-oħra jew sentejn ilu, pratikament għala is-symposium l-isqof Mario Grech t'Għawdex. Jiġifieri meta tara dawn l-idejat flimkien, qegħdin dejjem nibnu soċjetà aħjar. Jiġifieri forsi ftit napprezzawha, imma meta persuni pratikament f'Malta għaw 55 ruħ li huma Ħmadija Musulmana,
imma huma ftit ħdejn il-popolazzjoni kollha. Però din iċ-ċellola qiegħda timraħ fis-soċjetà tagħna, jiena naraħ ukoll ġid. Naraħ ġid sabiħ illi hemm bżonn mhux huma jagħmluha, imma hemm ukoll ċelloli oħra kemm kattoliċi u twemmin ieħor, pereżempju jiġuni f'moħħina il-Buddisti għaw numru ta' Buddisti żgħar komunità ċkejkna, jiena wkoll mort għandhom, illi l-affarijiet li jagħmlu il-Baħaj pereżempju, komunità oħra. Jiġri dak li jwasslu fis-soċjetà dan huwa wart sabiħ biex nitkellem anke b'mod metaforiku biex aħna dejjem nibnu soċjetà sabiħa waħjar. Invarjatu. Għalhekk il-komunità Aħmadija aħna niffukaw ħafna fuq dawn l-affarijiet u mill-bidu net tal-komunità aħna qed nagħmlu laqat, interreligious meetings, fejn nistiednu n-nies ta' twemmin differenti u flimkien niddiskutu suġġett u partikolari għax il-bniedem aħna nemmnu li Alla ta' li l-kull bniedem kapaċitajiet u abilitajiet differenti. U kull bniedem għandu biex joffri xi ħaġa lis-soċjetà. U meta flimkien għax jien ngħid li wkoll li il-bniedem separat huwa bħala fjura. Imma flimkien nagħmlu buke. U dan jidher mill-iżba. Għalhekk xi drabi n-nies jibżgħu minn ħaddieħor tan-nies ta' twemmin differenti u razza differenti, jien dejjem ngħid li m'għandniex nibżgħu minn xulxin, imma huwa aħjar biex nersu qarib ix-xulxin u nifhmu x-xulxin sabiex il-ġid komuni joħroġ barra u flimkien nagħmlu is-soċjetà mill-aħjar, il-pajjiż mill-aħjar, għax id-differenzi tal-bnedmin jew id-differenzi fid-dinja huma jagħmlu id-dinja competitive għax jidher sbuħja iktar. Imma jekk se jsir kollox l-istess, id-dinja se tkun ħafna boring u ħadd ma jrid biex dawk l-affarijiet isiru. Għalhekk meta Alla ħala id-dinja fid-diversità huwa kien għallan biex l-interess tal-nies tal-bnedmin jibqa' hemmhekk u kulħadd jikkompeti ma' ħadd ieħor. U fl-aħħar għax il-messaġġ tal-ħajja hija struggle, hija efforts, hija biex nibqgħu niġġieldu biex nimxu il quddiem. Għati, forsi interessanti ħafna. Kif spiċċajt ruħek Malta tażel inti? Għana preżempju fil-Ekklesjastika, fil-Kurja, l-isqof jibgħat kappillan, preżempju hu stess jibgħat jgħidlek isma' inti mur ħall-Kirkop, jew inti mur San Ġiljan, jew inti mur il-missjoni. Fil-każ tagħkom, jiġifieri inti ddeċidejt tiġi Malta jew kellha għandkom xi mudir li jibgħatkom? Fil-komunità Aħmadija aħna għandna il-mexxej li huwa kap spirituali tal-komunità internazzjonali u għandu pozizjoni centrali bħal il-Papa għandu fir-reliġjon katolika. Fir-Ruma. Fir-Ruma. Il-kap tal-komunità Aħmadija najdu il-Kalif u mexej spirituali u ibat in-nies fil-pajjiż differenti. Hemm sistema, hemm uffiċċju li jiddeċidi u imbagħad jibat recommendations li l-qudiem il-kalif, imbagħad u jiddeċidi li min għandu jmur xi pajjiż. U qatt ma kont naf li se niġi fuq Malta u jiddeċida u jien irċwejt il-messaġġ li issa jien ikkarigat fuq Malta u ġejt minn dik il-wara din il-messaġġ minn il-mexxej. U jien ferħan li ġejt hawn għax jien verament, to be very honest, jien nieħu pjaċir u dejjem kuntent, sodisfatt biex naħdem hawnhekk mas-soċjetà Maltija, man-nies Maltin, poplu Malti u Awċi, jien dejjem nieħu pjaċir. Kert, forsi wasalna biex nagħlqu naħseb jiena id-diversità il xini l-opinjoni il-twemmin li aħna nemmnu għalkemm huwa differenti, però jista' jżommna nista' nsibu dak xi ħaġa komuni li tista' taqgħadna flimkien. Naħseb. Jiena nemmen ħafna ħafna nuża ħafna referenzi tal-kċina. Jekk tagħmel brodu mhux ħatitfa' basal biss.
titfa taħlita ta' ħaxix differenti, imma il-varjetà ta' dawn l-affarijiet flimkien ħajamlu platt li huwa tajjeb u varjat u ta' sosten. U jiena nemmen li aħna ħafna mill-kulturi differenti kollha nistgħu nitgħallmu mill-kulturi ta' xulxin biex fl-aħħar mill-aħħar aħna xorta ngħixu ġo dinja waħda u din id-dinja jekk tkun imżejna b'ħafna kulturi u idejat differenti tagħmel għall-komunità aktar saħħitha. Jien messajżar li jien ngħid li u aħjar li nxerdu l-messaġġ tal-paċi u tal-imħabba u mhux tal-mibeda għalhekk il-komunità Aħmadija għandha il-motto Love for all, ħirtir fanan. Imħabba għal kulħadd u mibeda għal ħadd. Naħseb dan huwa l-messaġġ li d-dinja tal-lum għandha bżonn. U jekk kulħadd u kull wieħed u kull waħda minna jippratika dan il-messaġġ, naħseb ma jkunx hemm ħafna ġlied fid-dinja. Ekku, Ivan, għatif nirringrazzjakom ħafna. Ta' bħal-ġimgħa kellek. Nirringrazzjakom ħafna. Mela, 5-2-1-0.